Ninsabu ġewwa l-arkivju notarili ġewwa San Kristofru il-Belt fejn hawn ħażna kbira ta' dokumenti importanti li jiżvelaw ħafna kif kienu jgħixu l-Maltin dak iż-żmien. Fil-fatt miegħi għandi l-Dr. Joanna Bella illi hija akkademika fl-istorja u hawnhekk b'mod volontarjat tmexxi dan l-arkivju u anki tħeġġeġ għajnuna li nista' jirċievi proprju dan il-post. Huwa ġest nobli meta kumpaniji privati jidħlu għal dan l-impenn ta' konservazzjoni ta' dawn il-volumi u fosthom f'Kazan Mamo Insurance adotta volumi li appartjenu għal notar Placido Abela. Il-notar Placido Abela kien notar li prattikament manna l-volumi tiegħu nafu li prattika bej nofs is-seklu 16. Il-notar Placido Abela kien notar importanti ħafna illa li għalhekk jiġri prattika għal madwar kważi 40 sena. Iżda l-kem suppost il-notar kien jagħmel tled volumi kull sena, prattikament suppost aħna għandna mal 120 volum ta' dan il-notar. Però fil-kollezzjoni tagħna qatt baqa' biss 4 volumi. Sa dan il-notar kien mhux biss jippratika ta' notar imma kellu skola tal-grammatika. Infatti nafu li il-notar Placido Abela kellu skola tal-grammatika il-Birgu u din kienet waħda mill-iktar illi kienet popolari mal-istudenti għax kellu mal-40 student fil-waqt illi skejjel oħra kien ikollhom 12-8. Għalhekk dan il-notar huwa importanti illa għaliex ħafna min-notara li ġew wara jħaddew min taħt l-arbil tiegħu. Kif semmejt inti ġew ftit fadlinna volumi ta' dan il-notar, però jgħidulna ħafna fosthom ukoll il-klijenti tiegħu u l-impenn tiegħu fl-inkwiżizzjoni u anki fil-regoli tal-bini tal-belt. Fil-fatt Caroline nafu illi il-notar Abela kien ukoll uffiċjal fil-Tribunal tal-Inkwiżizzjoni. U bħala uffiċjal kien ukoll ġie arrestat fl-1580 meta kien sar komplott biex jiġi velenat il-Grand Mastru la Kassier. Ġifieri dan huwa notar li pjuttost għandu ħafna iktar għall-istorja tiegħu milli sempliċiment il-volumi li għandna hawnhekk. Però kif qatt inti tajjeb ukoll huwa notar li l-volumi tiegħu jagħtuna ħafna informazzjoni speċjalment fuq l-istudju urban. Nafu illi il-Gran Mastru meta kienet qed tinbena l-belt ikkommissjona tliet notara biex prattikament dawn jagħmlu l-kuntratti tal-xiri kollu tal-belt. Issa meta ngħidu xiri kollu inkluż il-Bereċ, inkluż il-Kon Katedral, jiġifieri l-artijiet kollha. Issa n-notara Bela kien wieħed minn daw it-tlieta, l-oħrajn kienu Briffa u Sillato, u għalhekk fil-volumi tiegħu insibu prattikament l-ewwel kuntratti bejn l-1569 mbagħad jibqgħu sejrin tiegħu sal-1578 u prattikament meta nħarsu lejn dawn il-volumi naraw ukoll illi għandek ukoll ir-regolamenti ta' kif iridu jsiru id-djar. Allura għandek qisu ir-regolamenti tal-MEPA ħanajdu hekk ta' dak iż-żmien. Imma mhux biss inti għandek ukoll min kien qed jitħajjar li jixtri l-belt. Issa meta naraw persuni pereżempju bħal Ġilormu Kassar li qed jixqu ħutu li qed jixtri ħafna artijiet il-belt nafu illi kien hemm element ta' spekulazzjoni wkoll f'dan il-bejħ u xiri ta' artijiet għax ovvjament ġodar waħda toqgħod u għaf li l-belt qed tinbena u nafu illi kienet qed tħajjar ħafna kummerċ li jsir anka dak li hu bejħu xiri ta' artijiet. U importanti wkoll illa li għandna l-ewwel ismijiet tat-toroq fil-belt. Mela aħna qed niftħu tieqa tajjeb u qed nikkumplimentaw ukoll l-informazzjoni li teżisti fl-arkivji tal-ordni f'dak li jirrigwarda il-binjiet fil-belt. Issa ma ninsewx ukoll li din il-kommissjoni li qabbat il-Gran Mastru kien hemm ukoll ismijiet kbar ħafna bħalla Parelli, tajjeb u Ġilormu Kassar. Allura dawn il-volumi huma imprezzabbli għax jiena jekk biss nista' nsejħilhom imprezzabbli u hawnhekk ir-riċerkaturi jiġu mhux biss biex
jistudjaw l-istudju urban tal-belt, imma il-belt nafu illi kienet eżempju tal-istudju urban taż-żmiena u għalhekk għandna wkoll ħafna riċerkaturi li jiġu minn barra biex jirriċerkaw daw il-volum imprezzabbli. X'tip ta' kuntratti kienu jsiru dak iż-żmien u x'jiġdu fuq il-ħajja tas-seklu 16? Id-dokumenti kienu varji. Inti għandek in-notar illi prattikament qed imorru għandu għal kull tip ta' agreement. Ġifieri għandek minn bidwi sa doti, sa testmenti, sa dawk li ngħidulhom bills of exchange, ġifieri hija vasta. U prattikament meta aħna nistudjaw volum, l-istudju jista' jsir studju soċjali, ekonomiku, studju legali, studju fuq in-nisa, l-istudju li jista' jsir huwa vast ħafna. Per eżempju, hawnhekk quddiemna għandna volum importanti ħafna fejn prattikament għandna il-Gran Mastru de Vallet illi qiegħed jagħmel kontratt ta' sibi dak li insejħulu corsering u f'dan il-kontratt barra milli hemm dal-Gran Mastru li hu tant prominenti hemm ukoll kavalliri oħra bħal Romegas kursara rinomati. Però sabiħ tiegħu illi qiegħed flimkien ma Maltin oħra. Jiġifieri aħna hawnhekk qed niskopru illi hemm relazzjoni kien hemm xi tip ta' kuntatt bejn il-Maltin u l-Kavalliri. Allura dik ukoll tbidlilna il-perċezzjoni tagħna ta' kif naraw l-istorja. Issa m'għadniex naraw l-istorja biss bħala il-Kavalliri li m'għandhomx jaqsmu mal-Maltin, imma hawnhekk qed naraw litteralment li l-Kavalliri qegħdin jitħu ġo agreements mal-Maltin u mhux agreements biss ta' sibi tal-corsering imma anke agreements biex jixru l-qamħ, agreements biex jikru ċertu postijiet. Iġifieri l-affarijiet li jtuna dawn il-volumi huma affarijiet li prattikament ma ġibhomx minn volumi oħra u għalhekk huma daqshekk importanti. Ġew nirringrazzjak li samt magħna din l-informazzjoni daqshekk siewja, inawguralek li tkompli x-xogħol tiegħek volontarjat hawnhekk f'dan l-arkivju u anki nistieden kumpaniji oħra biex jaddattaw wieħed mill-volumi li hawn hawnhekk.